Aktar tard fit-tieni parti tal-programm għandna fajt interessanti għalikom. Se nitkellmu dwar daw li għalmu l-karozzi, se nitkellmu wkoll ma' din l-istorja li għamet fuq l-oqbra, u għandna wkoll il-Dr. Barbara li se jirrispondi id-domandi tagħkom, id-domandi li joħorġu anke minn dak li ġara illum. Imma fl-ewwel parti għandna magħna bi pjaċir lill-Arċisqof. Nirringrazzjak l-ewwel net li lqajt. Grazzi lilek Peppi u lil-trupp kollha ta' Xarabank. Ekku, aħna ħriġna dan l-avviż fuq il-daw għadna da kastik minn Alla Mons, da li qed jiġrilna. Jiena domanda rajta u ovvjament xokjatni għaliex sfortunatament anke kien hemm min qala dil ħaġa, ir-risposta li nagħti mal-ewwel hija le, imma nispjega għaliex. Għaliex fil-Bibja ġieli nsibu l-kelma kastik, aħna għandna l-privileġġ, Peppi, li qed ngħixu wara li liben Alla stess sar bniedem u għarrafna minnu Alla. Fil-fatt fil-Vanġelu ta' San Ġwanni miktub li l-Alla ħadd ma raħ imma għarrafulna Ġesu Kristu. Ġesu Kristu stess jgħid meta fi dialogu mal-missier dini il-glorja tiegħek li jarfu lilek Alla wieħedu veru u l-liben tiegħek li intibat. Alla huwa mħabba. Missier li ħobb ma jikkastigax lil min huwa innoċenti. Aħna jekk inħarsu lejn il-pandemija li qed taħsad mingħajr ma tħares lejn wiċħat, mhix kwistjoni ta' ġustizzja li inti qed tikkundanna l xi ħadd ta' x'għamel xi ħaġa ħażina x'aħna għandna tant vittmi eluf innoċenti. Mela jekk jiena rrid nemmen f'Alla ma jistax ikun nemmen f'mostru. L-Alla li nemmen fih jien, Peppi, u Alla mħabba. Issa, il-missieri beżbiża lill-liben, imma qatt ma jikkastiga lill-innoċenti. Jekk teacher jikkastiga xi ħadd innoċenti, jkun qed jagħmel inġustizzja Alla, huwa ġust. Ma jgħidu Alla ma jħallas bin-nar ta' ħadd. Iva, aħna għandna ħafna espressjonijiet fil-lingwa tagħna. Idu twila. Idu twila. Imma laħqu Alla, jgħidu dak laħqu Alla. U veru li hemm veru li aħna ngħidu hekk. Eżatt, okej. Imma jiena nemmen ukoll li dak li aħna naħsbu f'Alla jekk irridu nemmnu f'Ġesu Kristu, jrid jgħaddi wkoll mill-esperjenza li tagħna Ġesu Kristu ta' Alla. Ħa ngħidlek xi ħaġa konkreta, Ġesu Kristu fil-Vanġellu ta' San Luqa kap 13 jikkummenta fuq żewġ avvenimenti li kienu ġraw fi żmienu. Waħda minnhom Pilatu kien qatel xi nies li kienu qed joffru s-sagrifiċċju qatilhom fuq l-artal tas-sagrifiċċju tagħhom stess. Mela hija vjolenza tal-istat li toqtol in-nies innoċenti. U kien hemm torri ta' Siloam li waqa' fuq 18 ruħ, qatel 18 ruħ. Ġesu lin-nies ta' żmienu jgħidilhom intom taħsbu li daw kienu midinbin iżjed minnkom. Ġesu ġifieri jaqtaħħa fil-laqam il-ħaju jgħid isma' Alla mhuwiex dan il-mostru li jikkundanna xi ħadd innoċenti. Ovvjament jekk inti tħares imbagħad lejn il-kurċifiss li aħna se nqimu il-memorja ta' dak li jagħmel għalina fil-ġimgħa mqazza li ġejja, tara l-innoċenti li permezz ta' tbatija u l-mewt tiegħu jifdi lilna l-midinbin. Mos, din il-virus ma jagħmilx diskriminazzjoni issa jidħol f'kulħadd daħal fil-Prim Ministru Ingliż, f'diversi ministri. Prince of Wales. Prince of Wales. Dak tarġa' ddilu karmalaj mill-oħrajn. U diversi sfijiet għandna żewġ kardinali wkoll bil-COVID-19. Inti ma tibżax li jidħol ġo fik ukoll? Mela ma nibżax, jien naħseb importanti li nibżgħu biex noqogħdu attenti, mhux biex nitwerru jew nkella taqa' fil-paniku, imma li tibża jgħinek toqgħod attent. Meta nisma' l-professoressa Charmaine Gawci jien u nixtieqnu l-opportunità biex nirringrazzja f'isimna l-koll, nifhem li solidarjetà wkoll magħha li dan verament aħna sfortunatament għandna dan il-figer li hija persuna ta' integrità, persuna li tismaħħa wkoll tikkalmak, imma hi qed twissina biex noqogħdu attenti, mela il-biża' mhux it-terrur, il-biża' huwa biex toqgħod attent għaliex jien min jien Charles Cicluna biex ngħid il-virus li tesaqx lejja, irrid noqgħod attent, li naħsel idea ta' spiss, noqgħod attent billi inżomm id-distanzi li qed jitolbuna nagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa, jien għandi ommi anzjana d-dar, għandi wkoll responsabilità li meta nidħol id-dar minn hemm barra
u ngħidlek il-verità bħalissa mid-dar għall-kurja inqaddes u nerġa' nirritorna. Noħroġ nimxi ftit għax jagħmel li tajjeb inkella nsir isu insomma iżjed bodbofri l-millijien. Imma fl-istess ħin jiena għandi responsabilità, għandi mar anzjana d-dar, irrid nħossibha wkoll. Ennu likdar filmat, il-Papa di qabel ma beda il-virus, kienet jieħu bidejn in-nies u beda jiġbidhom, jekk naraw dal-filmat, ġifieri tara li l-Papa naħseb rajtu inti dal-filmat. Iva, u ħala ftit kontroversja wkoll. U jiġbed, taj dak kien diġà qed jinduna bil-virus. Ma naħsib, kien hemm ukoll li meta ħataf kien hemm persuna Asjatika le ma ħatafix. Ifimni il-Papa kienet jagħmel eżatt li tgħidilna xarmejn, eżatt. Xarmejn tgħidilna addirittura biex ħadd ma jipprova anke joħodlok bidej. Ma meta pruvaw neħħilhom l-istint tiegħu biex il-Papa għandi il-privileġġ li nafu xi ftit ma jħobbx ħafna formalità u bniedem dirett, bniedem ta' sempliċità kbira. Jien naħseb dakinhar ħassu li jisma' din il-formalità ħafna minnhom kienu qed jinżlu għall-kub tagħhom qudiemu. Kienet ikun qed u kien mhux daqshekk formalità. Kif taraħ illum ma naħsibx li kienet jantiċipa il-COVID-19, ma naħsibx. Mela, iż-żjara tal-Papa tħassret kif nafu min ħassara min-naħa tal-Vatikan jew min-naħa ta' hawnhekk. Le kien ftehim bejn is-Santa Sede u l-Istat, ovvjament anke aħna l-isfijiet Maltin, ġwirjina, l-Isqof Mario u anke l-Isqof Joseph, konna parti wkoll minn din id-deċiżjoni li ħadna b'sens ta' responsabilità kbira. Anke għaliex iż-żjara tal-Papa hemm bżonn li ssir wara kollox mhix imħassra imma posta. Issa nisperaw li l-borraxka tgħaddi minn fuqna u minn fuq l-Italja għax il-Papa ma jkunx jista' jivvjaġġa anke minħabba s-sitwazzjoni li hemm fl-Italja. U jerġa' jiġi? Wara jiġi. Le, mela ħankunu ċari. Iż-żjara tal-Papa mhijiex imħassra għal 30-31 ta' Mejju, mhux se ssir hemm, imma hija posta għaliex il-preparamenti kollha saru anke min-naħa tas-Santa Sede, min-naħa tal-Istat Malti. Jien nixtieq nirringrazzja nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-awtoritajiet tal-Istat Malti tal-kooperazzjoni kbira li sibna u anke dal-understanding. Wara kollox id-deċiżjoni ttieħdet ukoll meta Malta kellha bil-fors tagħlaq il-kuntatti bil-baħar u bl-ajru l-ewwel mal-Italja u mbagħad mal-kumplament tad-dinja. Fil-fatt meta inti kellimtu jew il-Papa għad li għaddejja il-biċċa xogħol jew kien kellimni fl-24 ta' frar qabel faqqet din it-traġedja kollha fl-Ewropa għax kellu bżonn jibatni f'missjoni u mbagħad tħassret anke minħabba l-COVID-19. Mbagħad kien sejjaħli biex niltaqa' miegħu f'11 ta' Marzu, ma kien il-ġurnata fejn jiena kelli nkun Ruma u għalhekk ftehemna li niltaqgħu dakinhar, imma jiena kelli nħassar l-appuntamenti li kelli u mbagħad ingħala anke il-trasport, il-vjaġġi ma kinux possibbli. Allura iddeċidejna li insomma ikun mument ieħor. Meta taraħ miexi fil-Vatikan waħdu dik ix-xena. Hija xena impressjonanti, laqtet Inti x'ħassejt personali iktar minn. Jiena kont qed insegwiha fil-Kurja li x'aħna kellna l-qudiesa fil-5:30 ta' filgħaxija mbagħad ir-Rużarju. Anzi ma minniex ir-Rużarju dakinhar li tista' qatt timmaġina kellna se naraw dik xena. Le qatt ma stajna nimmaġinaw hemmhekk il-Papa sejjer jinvista lil Kurċifiss San Marcello al Corso. Imma mbagħad ovvjament waħdu ġieri hemmhekk tant hija hemmhekk Via del Corso għamilt 5 snin ngħix f'dik it-triq jiena ftit il fuq nafa sew bħal Via Nazzjonali Maltin jafa sew għax hija t-triq tal-ħwienet dejjem miżgħuda min-nies. Il-Papa dikinhar mexa waħdu u hemmhekk mar jinvista lil dal-Kurċifiss Mirakolus li mbagħad ħaduh il-Vatikan, kienet ġurnata ta' xita kbira fejn il-Papa mbabbirek lill-belt u lid-dinja f'dak il-ġest assolutament memorabbli. Serraħ il-ħafna nies għax kitbulna wara kienu jafu li ġej. Meta il-qudies li qed isir fuq it-television qed ikun segwit fit-TVM2 u fuq l-internet, jekk huma ma jisimgħux dal-qudies ma jkunux qed jagħmlu dnub, mhux hekk ċara. Le, aħna mal-ewwel net iddispensajna lil poplu tagħna mill-obbligu ta' smigħ tal-qudies tal-ħadd. Jiġifieri inti f'dawn iċ-ċirkustanzi m'intix obbligat tiġi l-Knisja għax il-Knisja m'hemmx qudies,
Issa l-obbligu jibqa li titlob, imma titlob l-istil tiegħek. Mhux bil-fors tiftaħ it-television u segwini nagħmel qudies, imma inti qed tgħinek għax inti qed tisma' il-kelma tal-Alla, tisma' lill-isqof. Imma mhux bil-fors. Imma mhux bil-fors. Mhux obbligatorju. Aħna l-isfijiet iddispensajna għall-poplu tagħna mill-obbligu tal-qudies. Tibża mos li tat-television tindara u meta niġu orrajt hekk Alla jrid u mbagħad jibqgħu. Ngħidlek Peppi, Alla jrid tgħaddi minn fuqna dil-burraxka. Imma jien ma nimmaġinax li n-nies se jqogħdu dar mhux se jmorru restaurants, mhux se jmorru ċinema u mhux se jmorru fil-postijiet ta' divertiment għaliex inti l-ħajja soċjali tiegħek tixxenna għaliha u min jiġi l-Knisja ma jiġix penitenza, nispera u nawgura, imma jiġi biex jiltaqa' mal-poplu ta' Alla. Jien anzi nispera li dana s-sound billi qed nagħmlu mill-Ewkaristija għanqalna biex nifmu li Alla jħobbna u li niltaqgħu miegħu huwa taġġid għalina wkoll. Ngħidu dinna naqbatu ngħidha jien ġifieri dan għandek problema wkoll għax waqaf il-ġbir, ġifieri da bħal. Aħna s-saċerdoti tagħna l-parroċċi jiddependu mill-ġbir, ġifieri il-poplu tagħna ġenerus, imma nifhem ukoll li l-poplu tagħna għaddej minn mument diffiċli. Mela jiena rrid nimxi mal-poplu tiegħi anke fid-diffikultà. M'għandix nippretendi li jiena nibqa' għaddej kif kont u l-poplu tiegħi inkwetat fuq il-futur, jiena inkwetat miegħu. Ekku. Issa aħna nippruvaw jekk hemm biċċa ħobs naqsmuha bejn kulħadd. Il-qrar, Mons, il-qrar. Il-qrar jista' jsir pereżempju bi Skype. Le, ma jistax isir. Sagramenti għandhom bżonn il-preżenza. Anka b'telefon ma tistax. Ma tistax. Biss għalkemm iridu nammettu li l-barka li mhux sagrament, il-barka tal-Papa ssir permezz tal-medja, imma it-talim tal-Knisja li issa ħareġ iżjed ċar uħut jgħidu li, imma da ma stajtux tgħidulna anke qabel ukoll, aħna Peppi ħafna drabi l-qrar tagħna jkun ta' dnub venjali, ġifieri tlift il-paċenzja, qed kelma mhux xiera, eċċetera, jkunu vizzi li ma jkunux bil-fors gravi, allura dawk jinħafru blatt tal-indiema jiena jisobbini li l-mulej b'sinċerità ngħidlu għamilta tal-ħmar, nipprova ma nerġax, inħafir li dnub venjal. Dnub gravi, kulħadd imbagħad jeżamina l-kuxjenza tiegħu, meta ma tistax tqer għax il-qassis mhux qiegħed hemm għax il-Knisja magħluqa għaliex hemm bżonn insegwu d-distanzi, saċerdot anzjan allura bil-forsi jrid ikun id-dar ma jistax jaqdik kif jixtieq, inti tagħmel l-att tandiema quddiem Alla. Anka dnub mejjed ngħidu. Iva, dnub mejjed qed ngħid. Jien qed ngħid għad-dnubiet gravi, dnubiet mejtin. Tagħmel proponiment li meta tgħaddi l-burraxka jkollok ċans imma dak il-ħin li tagħmel proponiment, mhux mal-qraq, dak il-ħin, jinħafrulek dnubietek, dan huwa t-tagħlim tal-Knisja. Il-Papa qala wkoll jiena wkoll kelli l-opportunità, propru fi 17 ta' Marzu, diġà għaddew kważi 15, nispjegadi waqt omelija mbagħad għamilna speċi ta' tweet fuq. Hemm xi ħadd li kiteb uqal isma' jiena minn tweda, issa dil-weda ma nistax immur nagħmilha kienet fil-wara l-vari, eċċetera, x'fiktajjen u hekk. Dika l-ewwel nett il-weda la ma tistax tagħmilha mhux mill-volontà tiegħek. Jiġifieri inti diġà m'intix jekk inti tħoss li ma tistax tagħmilha l quddiem tmur għand saċerdot u s-saċerdot għandu l-qawwa l-kappillani għandhom il-qawwa li il-poter il-moti mill-Knisja li dik jew tibdilha jew jaħfru ilek. Mhux problema. Imminti jekk għamilt weda pereżempju li tmur wara r-Redentur, ma tistax tmur wara r-Redentur għax ir-Redentur baqa' fejn kien. U inti ma allura inti m'intix obbligat tagħmilha. Tot xorta insomma dak li jkun. Le, u l-mulej jara l-intenzjoni u inti dina ħaġa ma għamiltix mhux biqżis għax ma tistax. Ekku, issa għandek il-griżma tal-morda. Fejn allura hemm nies pereżempju li qed imutu jew qegħdin ħażin b'din il-marda u jista' jkun li daw jiżdiedu u għandek il-Kabuċċini, kont qed nara artiklu fuq Line News, għandek daw illi qegħdin hemmhekk. Iva, jiena nixtieq anke nieħu l-opportunità biex insellem lil Father Bertrand, il-Father Mario, il-Father Elmar, daw il-tliet Kabuċċini żgħażagħ li qegħdin Mater Dei qed jgħixu hemm għandhom l-appartament tagħhom imma totalment dedikati biex ikunu available, ma jħorġux, ma jmorrux fil-komunità, ma jiltaqgħux mal-familji tagħhom, qegħdin hemmhekk huma parti integrali mill-istaff. Iva għandhom l-uniformi tagħhom u jiena wkoll tajthom ċertu permessi biex ikunu jistgħu jagħmlu s-sagramenti u jibqgħu anke sejf huma meta jiġu għas-sagrament ta' griżma tal-morda
huma jridu jilbsu l-ilbies protettiv, jużaw ukoll ingwanti speċjali, jużaw it-tajjara biex ma jkunx hemm kuntatt, imma inti lill-marit kemm jista' jkun u dejjem biftehim mal-awtorità Mhux hekk tal-istat, dejjem inti tagħtih il-faraġ li